Robert Abela msax tafdaħ, inti trid, u għandek bżonn nixtieq li flimkien magħna b'alleanza nagħmlu dak illi dal-pajjiż għandu bżonn. Tmexxija serja, tmexxija matura, tmexxija li tista' tafda. Int magħna se tkun aħjar għax int hekk jixraqlek. Din il-ġimgħa Robert Abela kien mistieden għal dibattitu ma' Bernard Grech fuq Television Malta. Il-Prim Ministru ma attendix ħarab minn dibattitu ieħor fil-waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista attenda u kompla jwieġeb id-domandi li qed isiru mill-ġurnalisti indipendenti waqt din il-kampanja elettorali. Aħna rridu l-nies ikomplu jolulhom il-pagi ħajjexu kwalità ta' ħajja aħjar. U allura din hija l-għażla bejn Robert Abela li moħħu biex ibeżza u bejni illi rrid ninċentivak biex timxi l-qoddim, biex tikber u biex tissaħħaħ u miegħek insaħħu l-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ma ddejjax iwieġeb ukoll dwar is-surveys li qed isiru brabta mal-preferenzi tal-votanti. Jien nibqa' determinat u nibqa' naħdem sal-aħħar ġurnata biex inkompli nikkonvinċi illi il-poplu għandu jagħti fiduċja lill-Partit Nazzjonalista għaliex għandna viżjoni b'saħħitha għal Malta u għaliex hemm bżonn ukoll illi Robert Abela ma jibqax bis-saħħa u bil-poter illi għandu u li qed jgħaddi romblu minn fuq kulħadd. Matul din l-intervista, Bernard Grech wieġeb għal diversi kummenti bla bażi li b'mod negattiv kompla jagħmel il-Prim Ministru matul din il-kampanja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar f'kemm il-darba Robert Abela nqabad jikdeb fil-waqt li insista li l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista hija waħda li tagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Meta jien nara Prim Ministru, meta jien nara Robert Abela illi qalilna iċċekkjajna, ittikjajna l-boxes kollha fil-manival, serħu raskom għaliex għal grey listing ħammorru tajjeb. U ġejna grey listed, tista' tafdaħ. F'nofs pandemija, il-mewġ qiegħed fil-baħar, mbagħad nafu x'ġara. Ħadd tista' tafdaħ terġa'. U allura lil hinn min jak li jgħid Robert Abela. Robert Abela kull ma fadallu huwa l-gideb, il-biża' u li joqgħod jipprova ibeżza lill-oppożizzjoni minn għalih illi jintimidana billi jibgħat xi drone u billi joħroġ xi stejjer illi minn għalih huma xi stejjer. U allura il-poplu mhux dan irid, il-poplu jrid serħan tal-moħħ. Il-poplu jrid il-garanzija. Il-poplu jrid illi ura Partit Nazzjonalista ippreparat malli saffar is-suffara u stess aħna konna preparati bil-programm elettorali. Konna preparati bil-viżjoni. U bdejna nispjegawh. U x'għamel from day one? Jipprova jattakka, jipprova jbeżza u jipprova jispinja dak li mhux qiegħed hawn. Imma dak li qiegħed hawn u li hu ma jistax jagħmel, dak mhux se ssibu fil-programm elettorali tal-Labor. Min-naħa l-oħra, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jispjega n-numru kbir ta' proposti konkreti li għandu l-Partit Nazzjonalista. Magħna int taf fejn int. U magħna int se jkollok kwalità ta' ħajja aħjar. Għaliex? Għax Robert Abela bi 28,000 euro fix-xahar paga lilek li m'għandekx biex tgħaddi u taqbeż it-teleġġimgħa ma jafx tfisser minn xi xilta. Jien lilek nifmek għax iltqajt miegħek, għax kellimtek u jekk le lest niltaqa' miegħek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li Robert Abela tant irid ikun aħjar minn Joseph Muscat li qas kellu id-deċenza jistenna li tgħaddi l-elezzjoni biex jibgħat iċ-ċekkijiet. Meta tara li n-naħa l-oħra mhux qegħdin jipproponu idea waħda kif se jkabru l-ekonomija, kif ħajolqu setturi ekonomiċi ġodda. Għalina li tagħti l-flus lin-nies li inti tgħin lin-nies mhix nefqa mija investiment. Imma rridu ninċentivaw ix-xogħol, ninċentivaw ukoll l-investiment. Imma ċekkijiet speċjalment f'nofs kampanja elettorali. Dan irid jixtri l-vot tiegħek billi l-vot tiegħek qed jistimgħah €100. Li kieku qegħdin f'pajjiż normali, dan jiġi investigat bħala corrupt practice. Laqqas Mintoff, laqqas Joseph Muscat ma milhom dal-affarijiet għax kellhom id-diċenza li jgħinu meta hemm bżonn. Imma elezzjoni hija elezzjoni. Dan le. Dan tant irid il-poter. Dan tant irid ikun aħjar minn Joseph Muscat għax dak hu t-target tiegħu.
Da mhux jirbaħ irid, da jrid ikun aħjar minn Joseph Muscat. ċekkijiet li huma ftit ħafna ħdejn is-serq mill-kontijiet tad-dawl u s-serq mit-taxxa, eluf li tal-Labor għadhom jgħidu li mhux ser jingħataqgħu lura.